Qatt ma stenniet li sen sib xena bħal din. Kienet din l-ewwel reazzjoni ta' Chris Gaglia li tkellem esklusivament ma' Net News dwar il-moment li kmieni tnejn filgħodu fil-bidu ta' ġimgħa ġdida sab quddiemu xena makabra tar-raġel Eġizzjan maqtul fit-triqa fl-arba għawdex, rip ir-razzett tiegħu u taħutu. Il-post fejn instab il-katavru jinsab rip il-kappella ta' San Dimitri. Chris spjega li kif jagħmel kull filgħodu u niżel ir-razzett u għall-ħabta ta' 8:15 kwart u ħareġ passiġġata qasira fl-eliqi tagħhom kien hawn li rapa poċċa u kif resaq aktar qrib sab xena li qatt ma basal li se jsib qrib ir-razzett tiegħu dik ta' katavru fadira dem. Chris Gaglia sostna li kien maħsud b'din ix-xena u qatt ma basar li se jkollu jesperjenza xena bħal dik. Aktar tard fuq il-post waslet ukoll il-mara tal-vittma, Kristjana Vella, li hija uċija u identifikat il-katavru. Ir-raġel Eġizzjan missier ta' żewġ titfal inqatel ptiri waqt li fuq il-post instabu żewġ tiskrataċ. U kien jaħdem bħala kaħħal u bħalissa l-investigaturi qed jippruvaw jistabilixxu il-mottiv tal-qtil jekk hux relatat max-xogħol tiegħu jew inkella kien xemm xi mottiv ieħor. Il-karozza tal-vittma instabet ipparkjata aktar tard fit-triq Fortunato Mizzi fir-Rabat Għawdex, triq prinċipali li tagħti għal triq ir-Repubblika.